U kontrajt fuq il-Lotosport li kien hemm skola l-Ingilterra, Jim Russell Racing Driver School. Bad konna sibna grupp ta' ħbieb u għamilna kumitat u minn hemm bdejna norganizzaw. Dak iż-żmien kelli l-Lotus 11 u kelli ħin aħjar minn ta' Mustang li kellha power 4 darbit iktar. Nilqawkom l-episodju ieħor ta' Jesuq, illum se niltaqgħu ma' Alfred Farrugia fejn kien jorganizza events tal-motorsport lokali, il-Makra. Allura, Alfred, minn fejn ġdid il-passjoni? Lena meta kont għadni skola sekondarja għal-liceo, kont nixtri l-magazin Flying Review tal-ajruplani u kelli l-ħsieb li nsir pilot. U kont mor darbtej l-Ingilterra darba biex niġġojna l-RAF u darba l-Fleet Air Arm, l-ajruplani ta' fuq l-aircraft carriers. U kont għamilt il-kors kollu ġimma sħiħa testijiet, nofs nabatu għam id-dar wara jumej, jibqajt sal-axħar. Imma minn xi 50, jekk daħal wieħed kien mis-South Africa, kellu missru fis-servizz. U sfortunatament ma jgħidulekx għaliex ma ddewkx jew ma żrukx. Imbagħad minn hemm kont nixtri wkoll magazzin l-Autosport u tqajt ma' ħbieb fuq il-frant tas-Sliema, dilettanti tal-karozzi. Darba kellna traċedja x'kienu jmorru jaħsu l-karozzi baħar iċċaq u kien hemm accident ikraħ kienu mitu tnejn min-nies għal-afrilhom Dennis u Michael Tabone u b'miraklu Alfred Sant Manduka baqa' ħaj. Citroen il-Magna ġiet markub tejħ u l-istering ma geddumu u minn dak iż-żmien iddeċidejt li l-affarijiet jew nagħmilhom sew jew ma nagħmel xejn. U kontrajt fuq il-Lotosport li kien hemm skola l-Ingilterra, Jim Russell Racing Driver School, u fis-sajf kont dejt nagħlem imbagħad u kull sajf fil-vaganzi tas-sajf kont imur l-Ingilterra apparti il-testijiet tal-RAF u tal-Fleet Air Arm. Kont mort għand Jim Russell biex nitgħallem kif issuq. Niftakar kellhom l-ewwel session kienet trakka ovali bil-bandieri 4 fuq kull naħa u jgħalmek tibbrejkja tbiddel il-gear, taġġa tibbrejkja tbiddel il-gear, jiddur il-kantuniera, jittella l-speed, meta taġġa tasaħ dej l-4 bandieri l-oħra, tarġa tibbrejkja tbiddel il-gear, tibbrejkja tbiddel il-gear u dur il-kantuniera. Mbagħad minn hemmhekk kellu lessons waħda għal kull kantuniera, sena 13 circuit. U kont kull sajf imur nagħmel żewġ lezzjonijiet u fl-aħħar kellu il-lapping. Tagħmel dawra sħiħa wara tkun għamilt il-kantunieri kollha, tibda ddur dawra mas-circuit kollha. U kont għamilt xi 120 dawra niftakar, bispiċċajt il-kors kollu. U minn hemm kont ktibt artiklu fil-gazzetti Motor Racing Plea. U minn hemm saru jafuni dit il-Makra kien hemm il-kaptan Anthony Spiteri, kien għadu kemm waqaf fil-Makra, kien avviċinani wara li kien nara l-artiklu u saqsini jekk irriċ ngħinu jiena għatlu bil-qalb kollha. Bad konna sibna grupp ta' ħbieb u għamilna kumitat u minn hemm bdejna norganizzaw. Dak iż-żmien kien hawn il-Forces Motoring Club tas-servizz Ingliżi. Imma dawk kienu jagħmlu events biex jieħdu gost il-membri tagħhom biss. Ħadd ma kien jkun jaf bihom. Però l-Makra konna differenti, aħna ridna li l-isport nagħmluh popolari. U fil-fatt wieħed mill-events li kien popolari ħafna kienu driving tests u l-autocross li konna nagħmlu dak iż-żmien kien jismu Schreiber Sports Ground minn Paċegrasso. U kienu jiġu nies jieħdu gost jaraw li laqta karozzi driving test kienu jkunu ta' żewġ karozzi jduru kontra xulxin xejn speċjali, ma n-nies kienu jieħdu gost, kienu ħassu xelin u bekk il-Makra kienet ġabet l-isport popolari mal-pubbliku u għamlet żewġ kontribuzzjonijiet oħra. L-ewwel ħaġa daħlet l-sponsorship. Dak iż-żmien kien hawn tas-sigaretti, Carreras, Rothmans u Piccadilly u taż-żjud kien hawn il-BP, kien hawn ix-Shell u l-Esso dak iż-żmien ukoll. U kien hemm xi sponsors oħrajn xi kultant, pereżempju Kazankel u l-Aġib. Ra konna l-ispejjeż li konna ndaħlu għax l-attivitajiet konna nagħmluhom skont ir-regolamenti tar-Royal Automobile Club tal-Ingilterra. U kien ikollna ambulanza, tabib, fire extinguishers, tow truck, kollox kif suppost. Imbagħad iktar il-qudiem affiljajna mal-Federazzjoni Internazzjonali ta' Karozzi l-FIA. U konna nagħmlu hill climbs, fil-fatt konna bdejna
Meta kienet saret l-ewwel darba it-triq tal-imtaħleb. Konna aħna l-ewwel darba li għamilniha. U t-tieni sena konna stidinna il-drivers bil-karozzi tagħhom minn Sqalija u kienet għamlet suċċess kbir. Konna organizzajna wkoll konna sejjaħnilu High Performance Motor Show. L-istess konna ġibna karozzi minn Sqalija. Konna użajna it-Trade Fairgrounds tan-Naxxar. Tal-ġen. U mbagħad sa meta għamlet il-makra? Il-makra minna sa 79. Għax fil-79 kont bdejt l-università jiena, kont bdejt kors B.Honors Public Administration u kien l-iskema ta' student ħaddim jew ħaddim student. U kont nagħmel 6 xhur l-università u 6 xhur il-Ministeru tal-Affarijiet Barranin. Kont spiċċajt minn teacher u mort fiċ-ċivil. Mbagħad kienu nżammu l-permessi għax kien għala xi accident f'xi hill climb ta' xi klabb ieħor. U kienu żammew il-permessi, u ma jemmek kont waqaft. U mbagħad bdejt insifer imur barra bħala xogħol ġifieri. Kont issuq ukoll, Alfred? Soqt. L-Ingilterra soqt. Kien hemm tellieqa tal-Formula Ford, Brands Hatch. Dak kien ġara li l-makra kienet ippruvat tagħmel il-Grand Prix ta' Malta. U konna kellimna l-Motor Circuits Developments li kellhom ħafna circuits l-Ingilterra, inkluż Brands Hatch, u dawna kien ġi John Webb u Malta, konna kellimnieh, u kien rrid iġib flotta sħiħa ta' karozzi Formula 3 fil-bidu. Mbagħad inbidlu kienu se jkunu Formula Ford. Konna ktibna l-Uffiċċju ta' Prim Ministru biex nitolbu permess biex nużaw ta' qali. U tlabni ħal xahar. U kienu aċċettaw li nużawh bil-kundizzjoni li l-art it-triq tkun tajba għat-tlilaq u li jħorġu regolamenti tal-avukat tal-Kuruna kien dak iż-żmien. It-triq iċ-ċertifika kien ġi John Webb u Malta u ltaqa' mal-direttur tal-Public Works, il-Perit Manġon, daru dawra ma' taqali u ċertifika għalija tajba, imma il-regolamenti mingħand l-avukat tal-Kuruna sfortunatament ma ħarġu qatt. Dak kien fis-68-69. Bad fis-71 inbidel il-gvern u mbagħad ġiet il-kriżi taż-żejt u sfera ta' kollox, sfortunatament. Darba kont se nsuq ħal-far, kienet tal-Forces Driving Club, kien hemm sprint, dak iż-żmien kelli l-Lotus 11 u kelli ħin aħjar minn ta' Mustang li kellha power 4 darbit iktar. Imma kienu daħlu ħafna nies u ħassru kellhom jissospendu t-tellieqa għaliex kienet ristretta għall-Forces Driving Club. Mbagħad jiena soqt għax il-makra konna ġibna permess mingħand l-FIA, il-Federazzjoni Internazzjonali, biex bil-competition licenses tal-RAC tal-Ingilterra insuqu ġo Sqalija. Jiena kont tlajt ma' żewġ tieħbib oħra Milos Micovic u Camilleri kien David, wieħed kellu Mini, l-ieħor kellu BMW. Tlajna nsuqu Nicolosi Etna. Kien fiha niftakar 80 kantuniera bħal tal-melliħa, waħda kontra l-oħra. Konna morna ġimgħa qabel biex nitalmu t-triq u sfortunatament x'in ipparkjajna kif wasalna biex imorru niklu. Waqt li konna qed niklu xi ħadd skassa l-karozza, ħala affarijiet tefagħhom kollha fl-art biex jara x'hemm tiswa għalih u kull ma ħadu li kienu il-tape recorder, il-telefoto tal-kamera u d-dokumenti. U spiċċajna minna ġimgħa flok nitalmu t-triq. Ġejnu sejrin il-kwestura, id-depo tal-Pulizija ta' Katania biex jituna lura id-dokumenti. U kelli licenzja ġifieri u kollox. Għasin suq ma stajt, kiku ma tagurix lura. U sfortunatament it-triq ma konċ naf assolutament u mhux hekk biss. It-triq kien ikollha n-nies fuq iż-żewġ naħat tat-triq. U faċċata, rrid ma tafx jekk it-triq u seddur lejn naħa jew lejn oħra. Kien ikoll insuq f'nofs tat-triq, meta nasal fl-aħħar indur jew law jew lem. Imma insomma, konna ħadna gost ukoll. Però tlilaq ġieli ħadd sem ukoll fix-Schreiber. Il-kont organizzaw intom stess, ġifieri? Kienna kumitat qed timexxi waħdu speċi u tħajjart ninsuq jien ukoll. Fil-fatt kont darba kien hemm wieħed Ingliż niftakar kien is-segretarju tal-klabb tal-Forces Driving Club, kellu Volkswagen u kien minna li serbaħu. Baħti u jien kien irrabja. Naħseb il-Cortina 1600 GT. Jew hi kienet jew l-Corsair, Ford Corsair, għax dawk kellu l-papa ma kienx isuq, kien ħalli ninsuqhom.
Ma naħseb il-kortina, l-etna l-kortina żgur kienet. Mhux rajba naħseb li l-istess kienet. U l-Lotus 11, Alfred, karozza interessantissima u tipo kif tħajjart għalija u kif ġiet għandek u. Dekka, meta kont imur l-Ingilterra fil-vaganzi tas-sajf, kont trajt Lotus Sport u kont trajt riklat tagħha. U kont mur tant Renato Bertorelli, niftakar kellu restorant Londra, u saqsejtu kemm irid tagħha u kien prezz tajjeb u deċida li biħili. Mbagħad kont ix-xipjaj ta' Malta, dak iż-żmien mbagħad kont żewwieġtu qed noqgħod bil-Kirkara. Fil-fatt kont nipparkja qudiem il-bib sakemm sibt garax kantuni rabotu mbagħad. Kont imur l-iskola biha, it-tfal kulħadd itektek fuq ħajaraw ta' xixini. U kienet tal-aluminium, però kellha ħartop tal-fiberglass. Kellha Galwings jinfetħu bħal tal-Mercedes niftakar. Sfortunatament mbagħad meta kont bdejt il-kors l-università, kien hemm l-istess sit tal-garax li kien kriju li kien interessat fija u kont tajtu prezzi biex neħles minnu. U darba minnhom kont qiegħed waqt li kont l-università ġib ħabat li l-bib bil-flus fidu. U jiena sħajt ngħidlu le, mistennijat lu jew li prezz inbidel jew mhux għall-beħ l-ikbar żball li għamilt f'ħajti. U kienet għall-qalbi ħafna fil-fatt. Għamilt żmien konna ngħaddu mill-Coast Road, iftakar darba biex tiftaħhom il-Galwings kienu ibsin għax kellhom il-molla u konna junu l-mara u kienet ix-xita u l-silencer ħakk mal-ilma u għamel il-fuar. U l-mara ġennet. Fetħet li dik x'toħroġ. U l-lum il-ġurnata għandek idea x'sar minna, Alfred? Kien biħal mitzi tal-Industrial Motors. U jekk minn sezba l-mitzi biħħa barra. Raġan sporta. Li kienet t-tsepiti għalix l-unika waħda li kien għaw Malta, insomma. Żgur, u anka probabli rari anka madwar id-dinja fil-verità. Issa saru rari ħafna. Dan l-aħħar Alfred kellek xi esperjenzi oħrajn fejn jidħol motorsport? Ftit ta' snin ilu, it-tfal għal-berdej kienu xtrawli kupin biex imur nirkeb ġo karozza NASCAR ta' Richard Petty, konna qed noqogħdu l-Amerika dak iż-żmien. U jiena ovvjament ma kontx kuntent li nirkeb ġo l-karozza bil-qiegħda u xi ħadd isuqni. Ħallast xi ħaġa oħra biex insuq il-karozza jiena stess. Kienet jgħidulha the experience of a lifetime. Kienet il-circuit ta' Richmond, l-ewwel għamilt ir-rikba jisuq wieħed driver minn tal-iskola. Mbagħad soqta ftit jiena ġifieri. There you go, now all the way to the yellow. Maintain. Gas it up. There you go, beautiful. U ovvjament kif veru jgħidulha the experience of a lifetime għax ma nisjaqat żgur. Trid tidħol fiha biex tapprezza speċi. Grazzi ħafna Alfred tal-qajt l-istedina. Nena grazzi lilek tal-opportunità.